tinvestu u għalhekk huwa importanti li l-ewwel ħaġa tifhmu l-affarijiet bażiċi tal-investimenti, kif ukoll tifhmu x'investimenti hemm hemm barra likom u kif kull investiment jirrelata wieħed mal-ieħor. U l-ewwel terminoloġija li ħanitħol naqra fiha hija t-terminoloġija klassijiet ta' assi u forsi anke kif tiktar tafuha asset classes. U x'inhu dawn il-klassijiet ta' assi? Klassijiet ta' assi huwa sempliċement grupp ta' fatturi ekonomiċi illi kull grupp ikollu karatteristiċi finanzjarji simili anka kif dawn l-investimenti jirreġistru għas-swieq ikunu l-istess, kif ukoll anka ċertu liġijiet ikunu l-istess ukoll. U issa ħa naraw li huma il-klassijiet ta' assi li jeżistu fid-dinja tal-investimenti. U nibdew bl-ewwel wieħed li huwa l-bonds. Il-bonds huma sempliċement simili ħafna għall-self li nieħdu mingħand il-banek. It-tieni wieħed l-isma. L-isma huwa meta l-investitur ikollu sehem żgħir jew kbir fil-kumpanija li jkun qed jinvesti fiha. It-tielet wieħed huwa l-cash. Il-cash kif nafuh mhuwiex dawk il-flus li nsibu fil-kartieri tagħna, imma huma dawk il-flus li nsibu fil-kontijiet tal-banek. Tnejn oħra li huma importanti u anka popolari mal-investituri huwa l-proprjetà, investimenti fil-proprjetà, kif ukoll investimenti f'dawk ngħidulhom komoditajiet, komoditajiet bħal gass, bħal żejt, bħal qamħ. Dawn huma kollha investimenti differenti li forsi bħala investituri jista' jkollkom interess fihom.